Ir-raġel ta' 35 sena mill-Mali li l-ħamis filgħodu nstab mejjed fiċ-ċella tiegħu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin miet b'kawża naturali. One News jinsab infurmat li mill-awtopsja li saret il-ġimgħa filgħodu irriżulta li r-raġel miet b'kawża ta' trombożi. Mamadou Sakien kien qed jinżamm il-ħabs mixli bi stupru ta' mara ta' 72 sena. Huwa kien tressa l-qorti f'Mejju tas-sena l-oħra. Il-Maġistrat tal-Assa ġew mifsud tal-permess għar-rilaxx tal-ġisem biex tkun tista' ssir id-difna. Żagħżugħ mis-Serbja ta' 26 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara li ntlaqat minn vettura f'Tal-Pjetà. L-inċident seħħ l-ħabta tal-10:30 tal-ħamis filgħaxija fi-triq l-Indipendenza fejn il-vittma li joqgħod l-imsida intlaqat minn van tal-għamla Isuzu D-Max li kienet jinstaq minn raġel ta' 26 sena miż-Żurrieq. Iż-żagħżugħ kienet jaqsam it-triq fl-inħawi ta' Bib il-Bombi. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lill-vittma l-isptar Mater Dei u aktar tard ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Iż-żagħżugħ għadu f'qagħda kritika. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Grazio Merċieqa. U satejn qabel raġel mill-Belġju ġarrab ġrieħi serji wara li tilef il-kontroll tal-mutur fil-Marsa. L-inċident seħħ fit-triq għal Domoro. Ir-riżulta li r-raġel Belġjan ta' 51 sena li joqgħod Witeline tilef il-kontroll qrib dik li kienet magħrufa bħala l-fabbrika tas-suffarini u skidja bil-mutur. Miegħu kien hemm ukoll martu li jitamparu. Huma ttieħdu l-isptar Mater Dei fejn aktar tard ir-raġel ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji filwaqt li l-mara sofri ġrieħi gravi. Bil-każ ġie infurmat ukoll il-Maġistrat tal-Assa li ħatar diversi esperti biex jgħinuh fl-inkjesta filwaqt li l-investigazzjoni tal-Pulizija għadha għaddejja.